Ir-raħal ta' Haddingli kien il-post fejn twieled wieħed mill-aqwa kittieba u drammaturgi Maltin tas-seklu 20. Dan kien Francis Ebeyer. Mhux ta' bxejn li l-istess raħal twelidu fakkar lil dan il-personaġġ magħruf anke barra minn xtutna. Il-mafkar li naraw f'Haddingli huwa xogħol tal-iskultur Malti Anton Aġus u sar fil-Fonderija Pietra Santa tal-Italja. Quddiem miġema mdaqsa kien inawgurat mill-President ta' Malta Dr. Guido De Marco f'Diċembru tal-1999. Il-mafkar huwa sempliċi. Naraw il-kittib bil-qiegħda fuq siġġu b'siequ waħda impoġġija fuq waħda mill-injam fejn inserħu s-saqajn u l-oħra qiegħda wkoll imtella l fuq. Pożizzjoni ta' konċentrament waqt il-qari. Meta awtur ikun mitluf jew biex jaħseb u janalizza inkella biex jikkritika l-istess kitba tiegħu. Mill-kitba hemm l-ispirazzjoni u l-iskultur ħaseb biex lil Ebeyer ipoġġih f'pożizzjoni fejn ikun qed jidher li qed jaħseb. Għalhekk għandu wkoll f'idejh ktieb miftuħ u qiegħed jaqra. Idejh huma imserħa fuq is-siġġu. Francis Ebeyer daħal l-Università ta' Malta ħalli jistudja l-mediċina. Iżda dan waqaf mill-istudji tiegħu u daħal jaħdem mal-forzi armati Ingliżi fl-Afrika ta' fuq bħala interpretu mit-Taljan għall-Ingliż. Dan kien bejn l-1943 u l-1944. Aktar tard huwa daħal jaħdem bħala għalliem u spiċċa biex kien ukoll surmast fi skejjel primarji ta' Siġġiewi u ta' Żurrieq. Il-ħidma tiegħu bħala surmast kienet tkopri 28 sena sħaħ u għal ftit ta' snin l-iskola primarja ta' Żurrieq kienet ukoll imsemmija għalih. Matul dan iż-żmien, Ebeyer beda jikteb kemm novelli kif ukoll drama. In-novelli tiegħu inkitbu kollha bl-Ingliż, ħlief għal waħda. Biss id-drama li huwa kiteb kienu kollha oriġinarjament bil-Malti. Il-kitbiet tal-palk tiegħu kienu jinvolvuh anke fid-direzzjoni tagħhom u minħabba f'hekk wieħed kien jara l-impatt li l-istess awtur ikun irid jagħti fil-kitba tiegħu u dan kien jirrifletti fid-direzzjoni u l-andament tal-istess dram. Il-parti l-kbira tal-kitbiet tiegħu saru fis-sittinijiet u sebgħinijiet. Diversi xogħlijiet tiegħu spiċċaw biex kienu tradotti minnu stess. Għal darb'oħra, b'hekk l-awtur ikun żgura li l-ideat oriġinali tiegħu jibqgħu mingħajr minsusa. Uħud mid-drammi tiegħu kienu l-ewwel maħsuba għal fuq ir-radju, mezz ferm popolari għal dak iż-żmien. Aktar tard dawn spiċċaw biex saru għal fuq il-palk. Uħud mill-istess kitbiet tiegħu spiċċaw biex intwerew ukoll fuq it-televiżjoni. Waħda mill-aktar magħrufa u li wieħed jista' jgħid li għadha msemmija sal-lum hija l-famuża Id-Dar tas-Soru. L-ewwel li kienet ippubblikata kien fis-sena 1977 u mill-ewwel ġiet maħduma bħala teleserje għal fuq it-televiżjoni f'dik is-sena stess. Ebeyer kellu aktar xogħlijiet li ttellaw fuq it-televiżjoni. Uħud mix-xogħlijiet ta' Francis Ebeyer spiċċaw biex ġew tradotti f'ilsna differenti. Ix-xogħlijiet tiegħu għal fuq il-palk ġew tradotti għal Franċiż, Taljan, Ġermaniż, Ungeriż, Ċek u Żvediż. Mhux ta' b'xejn li Francis Ebeyer ingħata diversi onorifiċenza minn diversi għaqdiet mondjali matul il-ħajja tiegħu. Francis Ebeyer jibqa' kkunsidrat bħala wieħed mid-drammaturgi u kittieba moderni Maltin tas-seklu 20.